nistgħu bħala pajjiż, bħala poplu inkomplu nikbru u nimxu qudiem billi nibqgħu ninvestu f'dan il-pajjiż, nibqgħu ninvestu fit-tfal tagħna, nibqgħu ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna biex mhux biss nagħtuhom futur f'pajjiżna imma nkunu nistgħu noħolqu dak il-pajjiż li lilek jista' jtik il-futur illi jixraqlek il-ħajja aħjar pajjiżna. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika li ġiet organizzata f'Nisla bit-tema ħajja aħjar f'pajjiżna, fejn insista li l-viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista hija msejsa fuq mudell ekonomiku ġdid ibbażat fuq 4 pilastri: amministrazzjoni ambjentali, responsabilità soċjali, governanza tajba u prosperità ekonomika. Mhux tort tal-barranin li qed jiġu f'pajjiżna. Huwa tort ta' dan il-gvern li m'għandux viżjoni u għalhekk hemm bżonn ta' mudell ekonomiku ġdid. Il-mudell ekonomiku tagħna ta' eċċellenza. Bernard Grech insista li l-edukaturi f'pajjiżna mhux qed jiġu stmati biżżejjed. Dan apparti li ma jitħallsux għal ħin li qattaw wara l-ġurnata tax-xogħol tagħhom jippreparaw għal lezzjonijiet tal-għada. Jekk hemm bżonn inkun l-avukat tal-edukatur, se nkunu l-avukati tal-edukaturi għaliex dan il-gvern ilu 10 snin jaddi biżmien lill-edukaturi u se nkunu hawn aħna biex inkomplu insaħħu il-vuċi tal-edukaturi f'pajjiżna għaliex l-allima l-edukaturi mhumiex stmati. Bernard Grech insista li numru kbir ta' għalliema mhux qed ikollhom għażla oħra ħlief li jsibu impjieg ieħor minħabba li l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi dejjem sejrin lura. Il-pajjiż jimxi l qudiem bil-politika serja, bil-politika bi pjan, bil-politika viżjoni. U kif jagħmel mal-edukatur jagħmel ukoll mal-infermiera fost oħrajn jixxaħħaħ mal-infermiera. Ma mbagħad 400 miljun biex jinqasmu bejn dawk illi ħadu l-esperjiet tagħna u sħabhom. Hemmhekk għandhom ma dawk illi kienu kompliċi magħhom 400 miljun mormija mit-taxxi tal-poplu. Hemmhekk għandu flus għall-infermiera m'għandux, għall-edukaturi m'għandux. Dan fil-waqt li Bernard Grech tkellem ukoll fuq is-settur tal-ġustizzja, l-istess wieħed li fost oħrajn falla lil Bernice Ċilja. Hekk kif tittal jemilu tfakkar l-ewwel anniversarju mill-mewt kifra ta' din l-omm li spiċċat vittma ta' vjolenza domestika. Mhux biżżejjed però li nifhmu li s-sistema falliet. Mhux biżżejjed li nitolbu apoloġija, tajjeb li tintalab apoloġija. Però importanti li dal-gvern issa jibda jagħmel xi ħaġa. Għaliex anke r-rapport illi sar wara l-inqatlet Bernice Kassar, anki dak ir-rapport għadu mhuwiex attwat kollu. Għaliex dan il-gvern mhux veru għandu l-ħeġġa biex jindirizza id-diffikultajiet tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li s-sitwazzjoni fis-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna qed tkompli tigrava b'mijiet ta' kawżi ta' vjolenza domestika fost oħrajn qegħdin jieħdu sena u nofs sentejn sabiex jibdew jinstemaw minħabba nuqqas ta' riżorsi umani u finanzjarji. Immaġinaw x'jista' jiġri f'dan is-sena u nofs, sentej wara. Fejn hi il-protezzjoni? Għalhekk ngħidilkom flok toqgħodu tinħlew fil-kampanji biex tidru sbieħ, biex ta' parsi qed tagħmlu xi ħaġa. Ifhmu li għandkom responsabilità soċjali biex illum tindirizzaw dawn l-affarijiet. Ma jistax ikun dan id-dewmien. Ma jistax ikun tħallu lin-nies waħedhom. Ma jistax ikun tabbandunaw ir-responsabiltajiet tagħkom. Bernard Grech insista li l-gvern immexxi minn Robert Abela mhux jinvesti biżżejjed fis-sistema tal-ġudikaturi għaliex m'għandux pjan u għall-Partit Nazzjonalista din is-sitwazzjoni mhix aċċettabbli f'soċjetà mibnija fuq is-saltna tad-dritt għaliex din is-sitwazzjoni qed tikser id-dritt taċ-ċittadini li jkollhom aċċess għall-ġustizzja.